Il-qorti preseduta mill-imħallef Neville Camilleri ċaħdet mill-ġdid il-ħelsien mill-arrest ta' Rodrik Kassar li jinsab mixli li qatel il-martu Bernice fit-22 ta' Novembru li għadda fiż-żona industrijali ta' Kordin. Kassar ressaq rikors fil-qorti fejn talab li jingħata il-ħelsien mill-arrest. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali oġġezzjona għal din it-talba e kif hu jinsab mixli b'reat serju ħafna waqt li ġie sostnut li l-akkużat mhux persuna li tista' toqgħod fuqu. Raġel ta' 41 sena minn Ħaltarxin li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ingħata sentenza ta' 3 snin u nofs priġunerija wara li nstab ħati li jeddet lill-eks sieħba tiegħu. Se tispiċċa bħal Bernice kienet waħda mill-frażijiet ta' teddid li jintużat b'referenza għal każ ta' Bernice Kassar li nqatlet f'Novembru tas-sena l-oħra. Ir-raġel ġie akkużat bi vjolenza psikoloġika f'każ li jmorru lura bejn l-aħħar ta' Novembru tal-2022 u Marzu ta' din is-sena meta l-vittma għamlet rapport lill-Pulizija. Intqal l-aggressur u l-vittma kellhom 3 tfal fir-relazzjoni ta' 15-il sena li ntemmet 5 snin qabel. Intqal ukoll l-aggressur kien jitlob għal flus għad-droga u meta ma tagħtihx kien jeddida anke li joħdilha l-itfal u bekk kienet tagħtih bejn 60 u 120 euro kuljum. Ta' wassal biex il-vittma kienet tiddejjen u saħansitra ġieli ma kellix flus biex tpoġġi li kell fuq il-mejda. Fil-qorti ġew ippreżentati 3 telefonati li kkonfermaw dan it-teddid. Il-Maġistrat Marzjan Farrugia ikkundannat lir-raġel priġunerija effettiva wara li fost l-oħrajn ikkunsidrat kif hu ġie kkundannat 14-il darba f'każi separati. Il-Maġistrat ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. L-Ispetturi Omar Zammitu Xarona Boħaġar mexxew il-prosekuzzjoni. Pedro Augusto Xareta, 32 sena mill-Brażil, ġie kkundannat minn snin ħabs wara li sentejn ilu daħal 3 kilogrammi kannabis fil-pajjiż. Xare ġie arrestat fl-ajruport f'Ġunju wara li wasal minn titjira minn Barcellona fi Spanja. Fil-bagalja tiegħu instabet id-droga moħbija u kien akkużat b'importazzjoni u possess ta' droga u ammetta l-akkużi u ġie mmultat 25,000 euro minn barra s-sentenza ta' priġunerija effettiva. Fil-waqt li kellu l-assi tiegħu ikkonfiskati mill-qorti ippreseduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera.